Dawn is-siltiet li għadna kif smajna minn Santa Faustina Kowalska mid-djarju tagħha hemm 3 temi partikolari illi nixtieq illi nirriflettu ftit dwarhom għaliex huma hekk ta' interess u nemmen nħoss li huma waħda marbuta mal-oħra. Dawn it-3 temi huwa x-xewqa li Faustina turi li għandha l-Alla. It-tieni ħaġa hija d-dbatija, il-mod kif hija tkun qiegħda tħares liha u kif qed tgħixha. It-tielet aspett huwa anke minn dak li smajna u qrajna l-irwol tal-Madonna f'daw il-momenti partikolari tal-ħajja Faustina. Ċertament nixtieq li ma nħarsux lihom bħala oġġett ta' tagħlim, jiġifieri isna biex ninfurmaw il-moħħ tagħna u nibqgħu hemm. Però hija l-esperjenza hekk iż-sbuħija tal-qaddisin mistiċi bħalmi Santa Faustina Kowalska hija li dak li fil-Knisja huwa tagħlim uffiċjali, dak li aħna fit-teoloġija jissejjaħ bħala dommatika, tagħlim definittiv stabbilit mill-Knisja bbażat fuq il-kelma tal-Alla u t-tradizzjoni ħajja tal-Knisja, ġifieri t-tagħlim tal-Apostli kif wirtuh l-ewwel mistrijiet tal-Knisja f'għada sieħa mal-Ispiritu l-Papa kif ġie definit f'konċilji jew f'pronunzji oħra tal-Papa. Fil-ħajja tal-qaddisin mistiċi bħal Faustina Kowalska bħalma kien Padre Pio, tant qaddisin oħrajn insistej Veronika Giuliani, Franġisku d'Assisi, hekk naraw li jsiru realtà hija l-esperjenza ħajja vera li huma jgħixu. Hawnhekk l-ewwel ħaġa li rajna fil-bidu tas-silti li rajna llum minn Santa Faustina hija x-xewqa li hija għandha l-Alla. Hekk aħna nafu l-Knisja tal-limna ġeda fl-Iskrittura l-bniedem maħluq fi ġbieħ tal-Alla. F'kelma waħda li l-bniedem huwa konness mal-Alla. Il-bniedem hemm parti minnu li hija miftuħa realtà tad-divina, ir-realtà ta' Alla fil-ħajja tiegħu. U Faustina din esperjenzata bħala xewqa għal-Alla. Meta titkellem minn xewqa, Faustina tuża din il-kelma xewqa nixtieqek. Jiġifieri hija l-eżistenza kollha tagħha, ġifieri din mhux Alla huwa f'ħajjitha. Mhux xi kultant Alla hu preżenti f'ħajjitha, xi kultant iddur lejn Alla, xi kultant għandha rikors lejn Alla, xi kultant trottal salib u tgħid talba. Imma dina qalba hija mxenqa għal Alla. Qalba hija imxenqa għal Alla. Huwa l-eżistenza kollha tagħha li qed tfittex il-Alla fil-ħajja tagħha. Donnu Alla biss li hu importanti. Kif insibu anka fis-salmi u fl-Iskrittura tant salmi sbieħ bħalma pereżempju sal minnhom jgħid Alla Alla tiegħi jint lilek ħerqan infittex ruħi bilaċċa lik għamlik imxenna jiena bħal art nixfa maħruqa bla ilma. Salmuħor jgħid bħalma żiela tixxenna għall-ilma hekk tixxenna ruħi għalik Alla tiegħi. Huma kollha espressjonijiet li l-bniedem ta' Alla jgħid meta verament qalbu tixxenna għal Alla. U naħseb dan mument jekk Faustina lilna għandha xtiejdilna ħafna. Aħna Alla huwa fil-ħajja tagħna jekk jidħol joħroġ f'ħajjitna jew qalbna tixxenna għalih. Huwa verament il-pedament tal-ħajja tagħna, dak li aħna lil minnu ma nistgħux ngħixu. Ħaġa interessanti jeżisti Faustina għaliex tgħix din ix-xewqa għal Alla. Il-mod u din qed tgħix anke f'mument ta' mart meta hija marida, il-mod kif tħares lejn il-mewt. Għaliex Faustina tixtieq lill-Alla anke fi żmien ta' dbatija meta taf li possibilment Faustina jista' jkun illi il-mulej isejħilha għandu, għal Santa Faustina il-mewt issir dik il-ħaġa li biha il-mulej qed jiġbid għalih. Il-mewt tiġbidni lejk. U allura sistija u għidu nistaqsu kif aħna nħarsu lejn il-mewt u forsi anka f'kuntest li nisimgħu ħafna idejat fuq il-mewt fuq il-medja u min jagħti l-opinjoni tiegħu minn ħaġa u minn oħra li mhux bil-forsi huma verità. Il-verità hija waħda dik li hemm fil-Vanġelu fl-Iskrittura m'hemmx verità oħra. Fuq dawn l-affarijiet li urina Alla, jiġiet kulħadd. Għax Faustina emnet isisti kellha dil-fidi falla, il-mewt interpretata differenti. Il-mewt issir verament dik il-ġibda li qed taqgħadha ma' dan Alla li tant tixtieq, donna l-mewt issir inevitabbli għax taf li tissupera dan il-mewt biex tkun tista' tnaqat ma' Alla li tant tixtieq.
Hija b'mod naturali forsi l-bnidem jibża mill-mewt, il-bnidem jibża jmut. Però l-bnidem ta' Alla ma jibżax li jmut. U allura hija mistoqsija lina l-insara. Aħna l-insara maħbubin tiegħi. Aħna l-insara. Nibżaw mill-mewt. Mhux id-dinja tibżax mill-mewt minn mhux nisrani, aħna l-insara, aħna li għandna di relazzjoni ma' Kristu. Aħna li diġà mitna fil-mawmudija. Diġà mitna fil-mawmudija, mitna d-nub, mitna d-dinja u ħajna l-Alla, ħajna l-Kristu. Il-mewt hija din l-aħħar passaġġ li aħna verament ninaqdu ma' din Alla li aħna nixxenqu għalih. Tajjeb eżisti jekk aħna l-mewt għadna maħniex inħarx li jabdan il-mewt. Inħallu li Santa Faustina llum tiċċelinġja l-ħsibijiet tagħna. F'dan il-kuntest ta' xewqa eżistijej anka l-Alla, anka l-possibilità tal-mewt li taqaddam Alla, Faustina titkellem bis-sofferenza, tbatija li hija qed tgħix għax hija persuna marida f'dan moment. Tgħid ma jimpurtax li qed tbati, mhijiex idbata ħafna, basta tkun qed tbati għall-konverżjoni tal-midinbin u titlob il-mulej li tbatija tagħha ssarraf għal-konverżjoni ta' tant nies. Il-dbatija eżistijaj kif jgħidu l-Ingliżi, it either breaks you or it makes you. Jew tkisrek, jew tibnik. U naħseb aħna eżistijaj l-insara meta dbatija ngħixu ma' Ġesu ma tkissirniex, imma dbatija tibnina. Id-dbatija ta' minna vera. Id-dbatija ta' minna nies maturi b'mod uman u maturi spiritualment. Id-batija li n-nesistija jiddaħħalna fil-veru sens tal-kelma fil-qofol tal-misteru tal-Alla. Illi esperjenza id-batija umana u id-batija spirituali li saridnu palina fuq is-salib, imma mekk eżistija kienet jurina bl-iktar b'mod intimu minn Alla l-missier. U forsi din qajla nifhmu għaliex il-qaddisin eżistijaj fid-batija jinfexxu jitolbu għal-konverżjoni tal-midinbin. Ja l-istess raġuni għax fuq is-salib għalinna meta jiena nkun merfuħ mill-art jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. Fuq is-salib kellu jiġbed il-midinbin joħodhom għand il-missier. Il-qaddisina xexu l-misteru ta' Kristu, d-batija ssir ir-rida tal-Alla lihom. Fis-sens li ssir ir-rida tal-Alla li hemmhekk huma il-mulej se jinqada biha dik biex jiġbed il-persuni lejh bil-batija tagħhom u jagħti grazzi tal-konversjoni. U dar eżistija importanti aħna nidħlu f'dan il-misteru tal-batija kif daħlet fih Santa Faustina, kif daħlu fih tant qaddisin mistiċi. Illum saqsilek innifsek, intu tisma' dal-kliem ta' Santa Faustina, inti tinsab barra mill-misteru tas-salib, jew inti tinsab ġewwa l-misteru tas-salib. Il-misteru tas-salib lilek ħakmek jew ibelek. Lilek iġelek tgħixu jew iġelek tirribella kontrih. Daw il-qaddisin bħal Santa Faustina eżistej huma ta' ftuħ għajnejn kbir għalina fil-mixja spiritwali u umana tagħna. L-aħħar aspett eżistej li nsibu f'daw il-kitbiet ta' Faustina li rajna llum hija l-preżenza tal-Madonna, xewqa l-Alla, id-batija quddiem Alla li tgħix għall-konversjoni tad-dinja u terġa' tingħaqad ma' Alla permezz ta' Marija. Minnhom tgħid Faustina li iktar ma nimita lilhom Alla aktar nikber fix-xewqa l-Alla u kemm sabiħa li jeżistijaj. Għaliex id-devozzjoni tagħna vera lejn il-Madonna tikkonsisti fl-imitazzjoni tal-virtujiet tagħha kif qal Papa Pawlu VI fil-kitba tan sabiħa Marialis Cultus, il-kult lejn Marija. Il-vera devozzjoni hija l-imitazzjoni u l-imitazzjoni tal-virtujiet tal-Madonna fil-fidi tama u l-imħabba b'mod partikolari. Allura sistijaj, minnu devot vera ta' Marija u jimita bil-fors li jinfetaħ għal-Alla u bil-fors jixxen ektar għal-Alla. Marija triq għal-Antalla bħalma Marija hija triq ta' Alla lina. Kien permezz tagħha li Ġesu ġie għandna u permezz tagħha li aħna mmorru għandu. Marija tas-sewda bejna u bejnu eżistijaj, bejna u bejnu bej Kristu. Allura aħna rridu nistaqsu d-devozzjoni tagħna li l-Madonna bħal Santa Faustina li aħna nimitaw il-Marija. Għax noqogħdu nitkellmu fuq Marija li nfaħru l-Marija ma jfisser xejn bibtijaj. Imma aħna nimitaw il-fidi tagħha li waslita li anka fuq is-salib dbati ma' bina Ġesu, it-tama tagħha li waslita illi tistenna l-qawmin tiegħu mill-qabar. L-imħabba tagħha li waslita biex ħaffret lilna minn fuq is-salib ma' bina aħna li